4 ta' Lulju, Santa Elisabetta tal-Portugal, Reġina, għexet bejn l-1271 u l-1336. Santa Elisabetta twildet f'Aragona, il-Portugal, familja irjali. Missiera kien ir-Re Pietru III ta' Aragona. Meta kellha 12 sena, iżżewġet lir-Re Denis tal-Portugal. Kellhom 2 tfal. Minkejja l-infedeltà ta' żewġa hija baqgħet devota lejh, li saħansitra kienet tieħu ħsieb it-tfal illeġittmi tiegħu u ma titraskurax il-ħajja spiritwali tagħha. Hija tat ruħha għas-servizz tal-fqar u fetħet sptar f'Coimbra, orfanatrofju u dar għan-nisa f'Torres Novas. Barra mill-ħajja ħażina ta' żewġa, kellha tħabbat wiċċha ma' ħafna ġlied serju fil-familja li hi b'ħafna għaqal u paċenzja kienet taraf issolvi u tnissel il-paċi. Bħal meta darba żewġa iġġielet magħhom fuq xi proprjetà. Darb'oħra Bina Alfonso qajjem armata biex joħodha kontra missieru li kien jagħmel preferenzi mal-ulied leġittimi tiegħu u hi ta' 52 sena daħlet bejn l-armati li kienu lesti għal ġlied u baqgħet sa ma ġabet il-paċi. Darb'oħra Bina Alfonso rid joqtol lir-raġel ta' bintu Marija għax kien jaħqara u Santa Elisabetta li kellha mbagħad 65 sena ħalliet il-kunvent biex iġġib il-paċi bejniethom. Wara il-mewt ta' żewġa hija daħlet terzjarja Franġiskana u marret tgħix f'kunvent tal-Klarissi. Hija mietet fl-4 ta' Lulju tas-sena 1336 wara li rċeviet is-sagramenti waqt li kienet qed titlob mas-sorijiet. Xi 200 sena wara, meta kien hemm bżonn li jinfetaħ il-qabar fejn kienet midfuna, sabu ġisimha tal-ikwali bla ma tħassar. Il-Papa Urbanu VIII iddikjara qaddisa fis-sena 1625. Din il-qaddisa magħrufa wkoll bħala Isabella kienet ukoll pro-neputija ta' Santa Elisabetta tal-Ungerija li kienet tixbaħha kemm fil-virtujiet kif ukoll fis-sofferenzi li ġarbet. L-imġiba tar-re għall-ewwel kienet waħda tajba u waqqaf sptarijiet u skejjel, imma mbagħad fil-ħajja privata tiegħu kien kawża ta' ħafna niket għal Elisabetta u kien ukoll jitradija. Hi kienet eżemplari għal ulieda u reġina ġeneruża għal poplu tagħha. Tat ruħha għas-servizz tal-foqra u tal-morda u l-eżempju tagħha kien twiddib kontinwu għal dawk ta' madwarha. Meta l-firda iddeġenerat fi ġlieda bil-miftuħ, il-kuraġġ tagħha kien il-kawża li fl-aħħar mument ma nxteritx id-demm. Hi marret rikba fuq iż-żiemel fil-post tal-battalja bejn iż-żewġ gruppi ostili bil-kurċefiss f'idejha. Hi kienet fidila għal Alla u sal-aħħar jiem ta' ħajjitha kienet iddedikata għal kawża tal-paċi u l-karità. Hija rabbiet it-tfal leġittimi ta' żewġa, daret bih b'dedikazzjoni fl-aħħar marda tiegħu u waslitu biex għamel mewta qaddisa. Imbagħad bħala terzjarja Franġiskana għexet ħdejn monasteru tal-Klarissi li hija waqfet f'Coimbra. Iżda hija mietet fil-Portugal fejn marret mal-armata ta' Bina fuq l-aħħar missjoni ta' paċi. Għalkemm irnexxielha tirrikonċiljah man-neputi tagħha, is-Sultan ta' Kastilja, il-vjaġġ u s-sħana tas-sajf kienu l-kawża ta' mewta. Ix-xogħol tal-promozzjoni tal-paċi mhux xejn ħlief sforz kalm u kwiet. Trid moħħ ċar, spiritu stabbli u ruħ kuraġġuża biex tintervjeni bejn in-nies li l-emozzjonijiet tagħhom huma hekk lil li lesti li jeqirdu lil xulxin. Dan huwa minnu fil-każ ta' din il-mara
li jgħixet fil-bidu tas-seklu 14. Imma Elisabetta kellha mħabba u simpatija profonda u sinċira għal bnedmin, nuqqas ta' taħsib kważi totali għalija nfisha u konfidenza totali f'Alla. Dawn kienu l-għodot tas-suċċess tagħha. Hawn min jagħmel lilu nnifsu strument li jġib il-paċi u jnissel l-imħabba. Hawn min ifittex li jaqla l-inkwiet u jiżra l-mibeda. Biex tevita l-inkwiet u l-miżerja li l-ġlied iġib miegħu, Santa Elisabetta ġili issugrat saħħitha u saħansitra ħajjitha. Aħna kemm nixbħuha fid-dar tagħna, fil-post tax-xogħol, fis-soċjetà, kemm innislu paċi kull fejn nersqu. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, li tnissel il-paċi u tosli l-minjati xhieda tal-imħabba, insejjent lil Santa Elisabetta tal-Portugal bil-grazzja tal-għaġeb li taqqad fil-paċi lil dawk li kienu mifruda bit-tilwim. Bit-talb tagħha, għatina li aħna wkoll naħdmu ħalli nsibu l-paċi biex nistgħu nissejħu uliedek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.